Residenti ta' Vjali l-ħaddin fir-Rabat kelmu magħna u jinsabu urtati li minkejja li qabel l-elezzjoni it-triq tagħhom spiċċat ballun politiku f'saqajn l-eks sindku Laburista tar-Rabat Sandro Kraus fl-aħħar sena l-Gvern Laburista baqa' m'għamel xejn biex isewwi s-sitwazzjoni, anzi din komplet murallar. Fl-2011 Sandro Kraus dakinhar sindku kien sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet f'din it-triq biex jispjega li din it-triq ir-responsabilità tal-Gvern dak iż-żmien immexxi mill-Partit Nazzjonalista u mhux tal-Kunsill tiegħu. Imma wara li l-Partit Laburista tela fil-Gvern f'Ottubru li għadda, Kraus ġim giddeb mill-Ministru Joe Mizzi stess meta fit-tweġiba parlamentari għal mistoqsija li saritlu mix-Shadow Minister Tony Bezzina wieġeb ċaru tont li vjal l-ħaddiem ma taqax taħt responsabilità ta' Transport Malta iżda tal-Kunsill Lokali ikkonċernat, jiġifieri l-Kunsill Lokali tar-Rabat. Imma minkejja li l-filmat tal-konferenza tal-aħbarijiet minn Sandro Kraus fl-2011 għadu jidher fuq il-YouTube channel tiegħu stess. Illum il-ġurnata li Sandro Kraus u l-mażul tal-Prim Ministru bħala l-assistent personali tiegħu vjal l-ħaddiem baqgħet sajra lura u l-Gvern u lanqas il-Kunsill Lokali Laburista tar-Rabat ma għamlu xejn biex jarranġaw is-sitwazzjoni. Kif jiġdu dawn il-filmati vjal l-ħaddiem mimlija ħofor u l-karozzi li għaddu minna jkollhom iserbu mal-ħofor biex jevitaw l-ħsara. U dan minkejja li l-istess Ministru responsabbli mit-toroq u l-infrastruttura Joe Mizzi fuq il-programm TVAM fl-4 ta' April kien qal li se jwaqqaf unit ġdida b'ħaddiema biex iwettqu xogħol urġenti fit-toroq. Qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, Gvern Nazzjonalista kien beda proġett maqsum fi 3 fażijiet biex vjal l-ħaddiem tinbena mill-ġdid. L-ewwel fażi ta' dan il-proġett tlestiet. Imma fl-aħħar sena ta' Gvern Laburista dan il-proġett jidher li waqaf għal kollox u l-ebda parti oħra mit-triq ma reġgħet inbiniet mill-ġdid.